Ix-xitan jeżisti, xogħlu hu li jħarbat il-proġett ta' Alla għal kull wieħed u waħda minna. U dan jipprova jagħmlu anki fil-ħajja ta' Ġesu, kif sejrin nisimgħu f'dan il-Vanġelu tal-ewwel ħadd tar-Randan. Imma Ġesu joħroġ rebbieħ bl-ubbidjenza tiegħu lejn il-kelma ta' Alla. Insellmilkom u nistedinkom għal 224 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Wara l-esperjenza tremenda tal-imħabba tal-Missier waqt il-mamudija tiegħu minn Ġwanni f'xatt ix-xmara Ġordan, Ġesu ikkonsagrat mill-Ispirtu Santu iħejji ruħu għal missjoni tiegħu b'40 jum ta' sawm u talb fid-deżert. U propu fil-feluq dawk l-40 jum, ix-xitan iġarbu għal darba, darbtejn, 3 kif kellu jġarbu matul ħajtu kollha sa fuq il-ewda tas-salib. Ix-xitan jipprova jħarbat il-proġett ta' Alla fuq Ġesu. Iħajjar lil Ġesu ikun Messija tal-glorja, Messija li juża il-qawwa tiegħu għalih innifsu. Speċjalment meta jgħidlu biddel dan il-ġebel f'Ħobs x'inlemaħ lil Ġesu bil-ġoħ. Xitan jipprova jiċċentra lilu nnifsu fil-ħajja ta' Ġesu. Kollox natik imqar jekk darba biss tinżel ta' durani. Ix-xitan iħajjar lil Ġesu jġarrab lil Alla aqbes minn hawn u jikkwota l-Iskrittura għax m'hemmx miktub li l-anġli tiegħu jerfawk li ma taħbatx ma xi ġebla riġlek. U aħna nafu li għal 3 darbiet Ġesu jobdi mhux lix-xitan, mhux lill-illużjonijiet tat-tiġrib tiegħu imma lill-proġett ta' Alla. Kif miktub għalih fl-Iskrittura imqazza. Għal 3 darbiet Ġesu jwieġeb għax hemm miktub. Bħal fil-ħajja ta' Ġesu, ix-xitan jipprova iħajjarna biex ikisser il-proġett ta' Alla fil-ħajja tagħna. Jipprova jħajjarna l-ħażin, għad-diżubbidjenza lejn Alla, għad-dnub jinqeda bid-dufijiet tagħna biex jimlielna moħħna bl-illużjoni li nistgħu nieħdu kontroll sħiħ fuq il-ħajja tagħna u ngħixuha kif irridu aħna. Ir-Randan imqaddes li għadna kemm bdejna jagħtina l-grazzja biex inqedu ruħna fid-dawl tar-rieda t'Alla. Jagħtina l-grazzja nqedu ruħna fid-dawl tal-kelma biex bis-saħħa tal-kelma t'Alla narfu xi jrid Alla minna u għaliex le. Bħal Ġesu noħorġu rebbieħa fuq it-tiġrib tax-xitan f'ħajjitna. Jalla r-rebħa tagħna tkun rebħa ma' dik ta' Ġesu li mbagħad niċċelebraw b'qawwa kbira fil-Għid il-Kbir fil-qawmien tal-Imgħallem tagħna. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.